L-eks uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista Pier Portelli kritika bl-aħrax u rema l-proposta li tressaq il-Partit Nazzjonalista ta' Alex Borch dwar is-sistema tat trasport tal-massa. Waqt programm fuq ix-xandir nazzjonali ftit wara l-preżentazzjoni tal-proposta nazzjonalista, Portelli ddikjara li din il-proposta mhux se solvi il-problema tat traffiku. Il-proposta tal-PN nibqa' naħseb li idea ħażina, anke għaliex għal raġunijiet partikolari. L-ewwel nies x'ta solvi? Portelli qajjem ukoll diversi mistoqsijiet dwar il-proġett propost mill-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt qar ċaru tont li kemm fil-programm elettorali kif ukoll fil-preżentazzjoni, il-Partit Nazzjonalista mhux biss evita dettalji importanti fi proġett daqstant kbir, iżda bitħaffir kollu li bil-forsi rid isir se joħloq iżjed problemi milli jsolvihom. Moħħ il-poplu li intuħ l-idea illi se nagħmlu metro, se naqalgħu nofs Malta biex nagħmluha. Għax it-ħaffir se jiġġenera dak il-kwantità kbira ta' materjal illi jien int kulħadd bħala votanti ma nafux sew x'se jiġri minnu. Il-kritika ta' Portelli dwar fejn se jintrama dan il-materjal ma waqfitx hemm u saħansitra akkuża lill Partit Nazzjonalista li kkopja kelma b'kelma proposti antiki. Iktar u iktar tiddejjaqlu tinkwetani meta semmejt il-materjal, mort infittex fil-manifest tal-Partit Nazzjonalista illi għandna dik il-paragrafu l-istess naħseb copy-paste ta' meta kellna l-proposti għamluhom minn għamilhom tat-tunnel jew il-bridge għal Għawdex. Portelli ddeskriva wkoll il-proposta bħala proġett li jista' jwassal għal diżastru ambjentali. Jien din l-idea tal-metro ma toġobnix għaliex ħatoħloq diżastru ambjentali, naħseb jista' jmerini ħafna nies żgur u forsi jien żbaljat, imma jien ma nafx se jsir dal-materjal kollu. Jekk hemm problema ta' traffiku, għajd li l-problema ta' traffiku għax aħna nafu x'idejjaqna fit-triq. It-trakkijiet, it-trap, il-ġen, il-vidaq ħajjiżdied.